ġinawgurat simulator ġdid tat-taħriġ tal-membri tal-Forzi Armati. Il-fokus tal-proġett mhux biss simulator li jaħdem għallum, iżda wkoll investiment li ser jaħdem mod effettiv u jadattah tiġijiet li jinbidlu ma' snin. Hekk kif il-tiġijiet tat-taħriġ tal-Forzi Armati jibqgħu jevolvu, permezz ta' din is-sistema ser jissaħħu l-effettività u l-kompetenza. F'inawgurazzjoni il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri qal li l-investiment bħal dan huwa utli biex is-sundati jkunu preparati f'operazzjonijiet meqjusa speċjali jew delikati. Għal ukoll l-istimulator huwa investiment li jgħin lis-suldati biex ikunu jistgħu jippreparaw ruhom. Dan tal-lum huwa proprju taħriġ innovattiv li għall-ewwel darba qed jiġi investit fil-Forzi Armati ta' Malta. Simulator li jagħmilha possibbli li s-suldati tagħna jkunu mħarġa bl-aqwa mod possibbli għall-eventualità li f'pajjiżna jkun hemm bżonn dak it-tip ta' servizz. Preżenti kien hemm ukoll il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, Clinton O'Neill. Huwa qal li permezz ta' proġett bħal dan il-Forzi Armati qed jikkommettu ruħhom favur aktar teknoloġija moderna. Huwa ħabbar li fetħu l-applikazzjonijiet għal dawk kollha li jixtiequ jidħlu soldati mal-Forzi Armati ta' Malta. Ħajkonna żewġ tipi ta' ingaġġi, dawk li l-ingaġġi regolari u dawk l-ingaġġi għal uffiċjali kadetti. Huma tnejn separati, hemm requirements kollha, ukoll magħhom aħna dejjem nkunu nixtiequ li anka tekniċi, xaħat tekniku, pal ma rajtu għawillum sistema bħaldi biex taħdem trid minnu espert fil-teknoloġija, fil-computers.